شو التاني؟ Zon waħda, issa niġu għalija din ix-xena. U emnuni worth it taraw sal-aħħar biex taraw għal xiex għandi dak il-dwiċ. Jiena l-Pini laqwa ħabib li għandu l-Willy. Kont mi wkoll waqt il-paprata li għamilna fl-imkien Brussels ġo dak il-burdell Stroke Gazino fejn il-Willy tellef lil-pipe 25,000 euro. Jien imbagħad ftit bl-ansjetà u fil-karozza u Malta ġej lura mill-airport. Diħi li suq bil-mod qed tirritani ta' anki tal-li qed jiġġokja diġà għaddina. Qalbi ħasra di, kemm li ngħidilek? Bit waħda iżomm l-isteering u xi kultant bit l-oħra jaqleb il-gener ma jistax jagħmel dejjem hu. Fin intu rajt qed nisimha kisek tbati. Le komda ħafna jgħid. Allura fejn mortu sabiħ il-braħ fil-għaxija? Kemm ħadna gost, imnalla ħadd. Għamma restaurant. Aw sabiħ, sabiħ, u ġvera bien. ħafna sabiħ. Ija? U xkiltu allura? Patata. Ħut bil-patata. Tajba kienet. Tajba ta. Skont il-karta rawek, il-restorant kien jismu Blue Lagoon, bħal ta' kemuna. Skont il-kart ġifieri. Il-kart tiegħi. Stakti marka transactions ux. Kien tajjeb allura? Għalek kiku minn daqsek tajjeb ħafna ġvera bih. Tiċċajt li kieku kelli ngħid xi ħaġa jien kienni eżdaq xejn mid-dressi. Irċavuti, ġibtu rċavuti. Fejn inti sort ċavuti? Irċevuti li għax. Għax ħanajdlek xieġralu bl-irċavuti miskin kienu fidejh. Umbat, ħadu għomlu minn taħt imnieħlu, issa ma nafx kif, ħadu għomlu minn taħt imnieħlu, għax dak imnieħlu essu l-gardjola tal-isla. Ma nafx kif għomlu għilek bina minni, imma għalli lejta. U għawtela l-kont, 560 euro. Infaqtu, mux ħazin, infaqtu. 560, tittifem Fred. Għalla mux Malta, ta' Brussels kollox għolja Brussels biex. Għalna aħutu patata, u għalli mux ħażin, murġibom, għandhom il-patata tagħna ta' Malta. Sabiħa kienet ta' daħħom sabiħa. Tajba tajt. Patata tajba, mux patata sabiħa. Tajba, ma sabiħa. Kappellan! Kappellan! Kappellan, għawijat. Għaw? ċana? Kem taħseb li jihtlunna siġġijiet fil-kappella u li għed niprofaw namlu? Għaw? Fil-kappella. Min naf 50? Jien naf 50? Aħseb 50 joqodox, ma nistawx namlu 100. Inti ħina mbagħad aħna ngħidu li kien hemm 100 għax inkella malajja jgħidu li l-kappella ta' Sant'Antin qiegħda tnaqqas isma'. Ħaffunara ta' taħseb li l-essu sa nhar il-ħadd. Bis-serjetà mhux aħjar tiġi tgħinna jgħidilna l-essu sa nhar il-ħadd. Liħor taħseb li m'għandix nagħmel jien jiena mal-kontrattur ta' qiegħed il-ħin kollu ta' mwaħħal hemm fuq. Kontrattur mhux waħdu hija bħalissa. Għalek għati laħdej ara. Ara liħor tajba di. Da xejn mu joġobni. ċalla jbirek fil-li ma konna namlu xej, refurbishing, fil-li f'daqqa waħda kollox qlajna zeba u ndurazzjoni u daw l-affarijiet minn kollox, u l-flus minn fejn iġibu. Sant'Antin, kif tila saħdek dak hemm fuq. Jekk tara qed jagħmel xi ħaġa li ma toġbokx, ikxfu. Father Robert. Oh shit, dal-ħin tal-qrar. Fis-sitta ta' flaxija, l-qrar mhux takeaway, tiġi hawn u tippretendi li tqerrek. X'affarijiet daw. U hija xiet mafus. Oh xie portani fint mafus u Father Robert, hawn tal-internet. Father, now here, right. Gordon jien. Jidher li kollox sew ta'. Għandkom xi laptop biex nara x'imil nisfel. Għaw tal-kabillan. Tafu l-password. Ija, ġib, ndaħħalu l-ekin. Mela.
Kif ma jiex jidħol laqqas. Wow, xinti tagħmel inti? Xinti tagħmel bil-laptop tiegħi? Father, Gordon, jien ġejt nittestjali. It-testijiet ħarġu il-bieraħ. Xiex? Tal-prostata. Il-bieraħ waslu li riżultati. Xkol waħda, għadni hemm, Le, mhux għalhekk qed ngħid jiena ġejt nittestjalek l-internet. Allora bil-laptop tiegħi? Xkol waħda? X'jiġifieri bil-laptop tiegħi? Le, ma tmux taħraq li xi ħaġa ma tarax, sib xi ħaġa oħra jekk trid tittestja xkol waħda. Xejn mu joġobni. Bali li joġobni ta' li kiku mux il-kappella non għamil dnub. Diġa tħaltilu fejn. Jien għandi tablet sieħbi jek tittiprofa fuqu. Basta tal-nirfa, Robert. U erra mill-li trid ejja, jista' qara għodiju t-tablet ejja forsi neħilsu għax. Father, mhux biex nindaħal ma tidejx. Jien ma nidajx, itlaq il-barra. Għax mistħija tal-konfessjonarju, kaxxa tal-friġis. Issa, nispera minn tista taħli l-ħin int. All right, u nispera mus xiret xinittinata. Aħfilli, Father, għax tnibt. Bifimni, li kien għalija ma naħfillek xina, ma l-mulej differenti minni. Il-mulej jaħfillek u jiena nirrepreżenta lilu u għallura kolli naħfillek. Ejja, xamilt? Dak taf konna Brussels moħtok. Għana neħezzarbuna bil-list. Iva, u ejja l-Fathers kolla li l-penitenza jtuni. Slima u għaddis, għandi bis-sittini bizzarbuna. Ma trix tara kif jien kapaċi intik. Penitenza waqas inkun smajt id-nupu? Le, ħanajdlek. Mela dak kien hemm uħtok biżi fil-Parlament. U li Willy batitna niklu. U aħna kamilna morna niklu. Issa nek jafanka la tisrax, ksirna, imma ħanajdlek. Aħna morna niklu. U fej mortu tiklu? Dak il-Willy għalli, morru restaurant, morru fi klab. Iwa japini ħasra klab ta' xiex, tal-banda tal-boċċi ta' xiex. Tan-nisa! U issa, bħala penitenza ridek tnaddaf il-kannirja kollha titnaddafa, kollha astraba waħda. Għanina kollha? U ħanajdlek x'inhija l-filosofija tiegħi. Li inti u tnaddafa xi 8 sigħat ħirex lara u trab, imbagħad dak dik l-esperjenza se tfakrek meta tiġi biex titnitten biex ma terġax tagħmilha. Hekk. Kon sejjer l-aħħar imma mbagħad il-kuxjenza ma tatnix. Għanna Father x'għandi iktar. Mela ħanerġa' nħoll iż-żarbu. Le. ċans. X'għamilt issa? Tgħidlix. Tgħidlix li anke l-Willy marma xi nittin għax hekk kun ta' foħti toqtlu. Le, il-Willy ma men xejn minn da. Mela ġara. Għax treċantu, id-dej. Mami. Ma tajb. U kemm għandu dejn id-darba? 25,000 euro. U l-25,000 euro ħallassuhom jaqgħu bil-karta tal-Ministeru u l-karta tal-Ministeru tajjat l-oħti. Jiġifieri oħti għall-Ministru ta' Malta jista' jkolli jitsaddija tkun implikata fl-ikbar skandlu għadha Malta. Le, għax marriċ flus. Il-pipe. Jekk ma rridx flus xrid. Pjaċiri. Pjaċir. Nan toħti. Pjaċiri nan toħtok. Nan toħti. Pjaċiri nan toħti. Fissu korruzzjoni. Jaħmur nikser komandament. La toqtox. Il-Willy. Kemmu bravu, induna mill-ewwel. Naħseb għalhekk iddum tistudja biex tilħaq qasis. Peress li jatlu fil-qrar, ma setax joħroġ is-sigriet. Waqt li fil-għaxija kien qiegħed jiekol għand oħtu.
Bil-ġuħ jisek Rom. Iva bil-mod, għax dak joqodlu fuq l-istonku. Għollu fuq l-istonku. Imma l-informazzjoni li naf. Illi għalili ħabib tal-wili, ma għalili fil-qrar, wala ma stanajt xej. Kemmi tan-negri tal-qraru. Kieku jena ħanajdlek stonkus inti għax jena manżomx bil-konzitata. Ja bil-mod, Rom, vera li joġbok għax għamiltek laġi li tħobb inti. Imma mux jek, għax ħajweġġak. Mux qabel nweġġaw jien imma. Skużamni daqxejn. Small Brussels. Hello, Frederick. Ija ta' sabiħa, narġamur, Mos parlament. Saċ il-parlament, ektajd li morċu, ma morċ. Ma fem. Għax dallin għatli ta' kam jena t-namel l-affarijiet il-boring. Mur għawdi naqra. Għawdi, fejn mor? Morna nieklu. Restaurant. Mux jek, emti. Fejn? Xismu? Għatli eżat xismu, resto ma naf, Ma ġara xej s-sana għati ċakja fuq il-karz eżat xismu. Zgur. U tant tista' tidħol fil-fil-mien u strategija f'moħħa, imma jekk ngħidilha jien ħatmur tfittex u mbagħad tiċċekkja kux veru restorant jew le. Imma inti tox tinkwieta għax hekk vera restorant ma nagħlhom għandax għalfejn tinkwieta. Fader, għax jiena propju mhux f'restorant mort. Imma mort f'konvent. Konvent. U kien hemm sorijiet. Kien hemm, Kien U min kontu? Jien, Penny. U l-pipe kien il-konvent, il-pipe. Tax konventu, mortu ġa konvent waqt li jina kont il-parlament allura. Tafx kif jena, taf kif. Ara, u kien hemm Ernest ukoll. Ija, konverta bidel ħajtu. U ta' donation, u veru. Kem ta' donation bħalissa xinsejt? Taf bid-donation u? Naf. 25,000. Oh, kem tamilni proud. Inħobbok tajjin. Ismani, issa ħajkolli bżon immur ma lajsa l-uffiċju għaxan għalad daqxejn problema. Għalikom okej, ux. Mela għana jista' jkollna problema akbar minn problemi tiegħek. Ciao. Madonna, noċċok li l-kien, noċċok li. Iwa, kalma, fader, kalma. Darba, m'għandix inti flus, bis-serjetà, pjaċiri biss. Pjaċiri, min ħajamilhom? Min ħajamilhom il-pjaċiri? Oħti, u vera, korruzzjoni ġirik. Ek tiġi korruzzjoni. Tiġi, ċert, min jabbija del-bicċa xogħol? Jena u l-Penny. U għallek. Tax dak għastaqbdok kuna t-jikdeb ta' pres nimneħru kbir, ma t-indunaj, U min kien hemm iktar barra intom it-tnejn? Jena u l-Penny viss, u ma t-fjament kien għamil pajpu, Ġiri ma rakom ħadd. Mela allura da kif jaqbad u jiġi u jgħidlek illi sħittu u jitolbok il-flus. Meta għan is-seħta ma teżistix u tnejn il-kelma tiegħek kontra tiegħu. Irridu niqfulu dal-bniedem. Jistax jibqa' jelabbejna da? U żgolli ma jistax jibqa' jelabbejna, x'jiġifieri jibqa' jelabbejna, mela da jekk ma rridux intu għamlu flus, ma ntu għamlux! Owlu fader! Ma ntu għamlux! Pjaċir. Pjaċir, eżatt, x'jista' jagħmlilna da? U da x'ħajamilli? X'ta jagħmillek da? Ħajjaqta lil... Għanara fimġax il-punt ta'kom. Ġifir intom ġejtu għaw biex tajduli l-Willy mux vera saħetni u għakollu tortija, juxek. Għan immaġina tajdu li jien mandiġ biex nedditkom għax mandiġ provi ta' da. Li ma tafsu l-Willy li jien anka video għandi ta'kom. Le, mux da. Immaġina, kikun dan il-video tijak għaddejġun of bordel tittantan nisa. Alright, il-fader, u il-kalma naqa fader, il-kalma u tidajx, mux billi għandek di maħalek xortet tidajx. U nilabu l-kazino minn fuq il-karta l-gvern, X'tajt il-Prim Ministru kieku tara dan il-videos fuq il-ġurnali u l-portals kollha. Jien hekk għadt ukoll mhux sew, mhux xi ħaġa jagħmlu ħbieb li nitfa' dan il-video,
Pero li tiġu ġodari u teddowni li musa tamlu l-pjaċir li tlabkom. U l-wili mux vera seħitni, mux ħaġa li għamlu ħbib naqas, mussew. Ser. ċempilek it-tifel. L-estrejna kif insejtu kelli nixbru. Jaħa naħrab, ifana l-mijaj, tlaqna. U s-salam nubdaw, ser. Għal-jom għaw jasbudnu bietom, tlaqna. Il-ħallet jien, għajja għafalla, kulej. L-ummok ekkon najdila, ejja nħollok, baby. Biex nħallek imdieħrek. Jella ma najdilx nerġa' norbtok. Kollu xeħ għandu għakna lejja. Fejja dik. Ma nafx għax bajnejna mottija ġejna. Oh, fejja din. Hi, where we are, my friend? Welcome to Africa, my friend. L-Afrika ġabna. Afrika, jien ma tiktar minnek minn dara. Ma fejja din eżatt. Il-Birgu dinaw. Hollu, ej, hollu. Bina u imxi warajja, fader. Fader, dak it-tifel tijak? Le, mandiġ tfal. L-apparati u li ju, anzi tamil tifiju. Hoj, jaqqaf li! Ta' kważi jarwin. Dak nġbruħ, ta' Smani, t-nien kotru solik, għax naqlan kallek nħares. għandek raġun kom kol fil-kwiet, hi. Ejn fadda Robert. Iwa, jenu. Ejn fadda Robert. Iwa, fadda Robert. Adam. Skolli minn ħaddam. Ejja maħna, fadda Robert. X'taħseb, ċat tagħmel Arwin, hi. U le, storja twila biex tistaw toħdu id-dar, please. Da fadda Robert, ta' Fadar, beh. Fatta ma darbe, fadar. Storja twila, ħudu id-dar, please, ħudu id-dar. Ġorti darba, biex bieċenġu tal-gas, u naqli bib warajja. Għawin kontu taran kamajtu mbaċ ċilindru għandek. Għazbaq mux dik, ma ċidinni, ċilindru iħax, ma kallix wallet fuq irvjaw. Tkun ekku ma tfakku ta' Robert kun wahdek. Le, minix wahdina, mija, jawil, vili, jawil. Bonġu sejar. Bonġu. Tistaw toħduni id-dar, please. Insomma, għara, jek ma ġistajdinna kaspiċajtek, affarik tajdinniex, ma jgħan rapport ta' kondena xorta. Għamil il-rapport basta toħdni id-dar. Formula C5, fifta. Ħanina, dik il-formala kollha rridu nimlew. Fil-ħajja mux kollox qasir fader ta' Grazzi, sur kappellan tal-li għaddejt għalija. Grazzi xejn. Tal-mistħija, Fader Robert, tiġri bil-qalzitta taħt. Aħna rridu nagħtu l-eżempju. Issa li għejdli. Ejdli, kif tista' ċanfar lil xi ħadd li jidħol il-knisja bil-miniskirt met inti qed tiġri bil-qalzitta taħt. Mara ħasħieħ, waħda wara l-oħra tagħmilli, waħda wara l-oħra. Għarib. Isma' il-karozza ta' min hija. Ara, tiegħi, ta' min tidha tkun xkol waħda. Tijaw, u minn fejt iġibom il-flus da. Kemm jisu għandi diġa vota, daw reġaw għandu mituna. Ennuħu pieċir li accettajtu li tamlu l-pieċir li qabbatkom iktar kmini. Et tara, kultant, binqas ħwejjex nirraġun aħjar. Muxek, bajb, muxek. Bħala pjaċiri eżatt biex nifhem ta' x'għandek f'moħħok. U le, xej kbir ta' affarijiet żgħar. U kull darba li tamlu l-pieċir ara, naqbdu waħda minn daw u nitwaqgħu fil-karus. Oħti meta konna żgħar kellha piggy ben, umma taf kif kont fottejta, kont ċuqqejtu bla minna. Kull darba li kienet titfa' xi ħaġa, kont nisraq ilha minn taħt. Taf kif kont ġibtu l-majjol? Ħalal. Issa, ismgħu niftit. Lesti biex kunu tafu, x'inhu l-ewwel pieċir li għandi bżonn minn għandkom? Mela ħanimluħ il-piggy ben. Ara, għandkom tkunu tafu li jiena f'moħħi għandi proġett kostruzzjoni. Ħajkonna l-problemi,
Għax jien nisma l-mara tajt, illi biex tibdilha tittutter tal-kamra ta' dik. Zom, dik li qed tgħid inti hija kostituzzjoni li qed jgħid is-Sur Pipe hija kostruzzjoni, bini. Bini, bini l-ranġaw. Jiena l-mepa, għandi permess. Issa dan, dejjem jieħu dawk is-sitxur biex jiklirja, imma jiena dafint, isu daqsxejn maġġel. Kull m'għandi bżonn minn għandkom li taqbdu l-fajl tiegħi u tpoġġu fuq quddiem. Dak kollox. Din hekk ta' qattusa, fader. Kemm naqbad ngħid lill-mara, uqgħod titfalek il-fajl fuq. Ħallu fidi. Issa ma tarax. Mela nista' nindaħal il-mepa, dak huma autonomi. Awto xiex. Iġifiri jaħdmu għal-jom, ma jqux taħt il-gvern. Imma solita. Il-Prim Ministru m'għandux sej fuq kollox. Mela m'għandix. Issa ma jfissirx li sta nidħol jindaħalem dan l-affarijiet tagħhom. Għax inkella malajja jgħidu li qed inbabas. Babas le. Jek babas li, baby, eh? Iva jieqaf. Nisperaw li fimtni. Fimt. Issa, l-dan li talabna l-pieċina għajtu l-mara. Il-prim, subaja dritt. U da, għal kollox jista jamlenna pini. Mux se joqtulna, eh? Għajdila pini, għajdila. Fuqx. Fuq ommok. Iva, għax ommi bħalissa edha bla xogħol. U naf li qed fitxu l-xaħat tal-customer care. U għed forsi da minn ġi pjaċir, taf kif, forsi. Iva, mela, ta' mux problema. Ħarġa xtabel, mux sibil Fredrik. Għajdu li battek jiena, dak il-lum għandu jagħmel xi interview, s'issa ndaħlu xi nies. Mela ħammur inti, CV. Selli għal-ommok ta' Mela jenna rak id-dar, baby. Iva, kemm nieħu pożizzjoni fuq din tat-taxxa u niġi d-dar ta'? Mela ħjer, l-ewwel pożizzjoni fuq it-taxxa u mbagħad pożizzjoni oħra d-dar. Grazzi ħafna. Grazzi. Nispera tażluni. Għax fejn qiegħda qed naħdem wisq. Mela kemm qed taħdem? 40 sija. Temmen? Li għandi tajjeb li nibda fit-8 ta' filgħodu. Però peress li l-boss jidħol fl-10 minħabba xi meetings jkollu, ta' dak il-ħin ma nagħmel xejn. Lura nigwadanja satejn filgħodu. Imbagħad fl-għaxija jitlaq kmieni. Allura nigwadanja satejn oħra hemmhekk. Imma dik li kull filgħodu rrid imur għax-xogħol ta' bil-fors. Vera kerrawx. U jew fil-każ nitkellmu, tħabbix rasek, fil-każ inkellmek nerġa' ħalli fidi. Tista' tmur. Fred! Batitni l-prim għandi dis-CV. Kemm ittini naqa ċans. Next, please. Isma' dis-CV ta' Għandi pjaċir. Pini. X'rid tittini? Jaħna customer care. Iwa, għal-customer care. X'rid tittini? Since you came along, you sexy bad. Kolla strina kella nixbonsejt, ma naħrab jien, ifgħal għal-mijaj. Daw, sena, kusek. Għalli għaw jasbu d-dubietom tana. Daw, jina. Barra. U għara l-kamera.